Għaxija sar dibattitu ta' 3 sigħat fil-Parlament dwar il-mozzjoni li kienet resqet l-Oppożizzjoni biex ikun revokat l-avviż legali bir-regolamenti tal-iskema taċ-ċittadinanza. L-Oppożizzjoni baqgħet tkun ħarxa fil-kritika tagħha għal din l-iskema. Fl-interventi tal-Oppożizzjoni il-membri baqgħu jisostnu li ċ-ċittadinanza m'għandha qatt tkun għal bejħ. Intant fl-intervent tas-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici huwa qal li dan il-programm għandu lan li jtejjeb il-ħajja tan-nies tant li l-flus tiegħu ser ikunu ta' benefiċċju għall maġġoranza tal-poplu. Barra minn hekk fakkar kif għall-ewwel darba wara tant snin pajjiżna ser joħloq fond li minnu jista' jibbenefika l-poplu kollu. Huwa saħaq li dan huwa programm ta' valur kbir u għalhekk jistaqsi għaliex l-Oppożizzjoni qed tibqa' tant negattiva meta qed tara li dan il-programm jattira n-nies ta' valur għoli f'pajjiżna. Owen Bonnici staqsa kif qatt jista' jieħu lil kap tal-Oppożizzjoni bis-serjetà jekk għalih jagħmel x'jagħmel il-Gvern huwa kollu ħażin. Fl-intervent tiegħu is-Segretarju Parlamentari Edward Zamir Lewis qal li l-Oppożizzjoni qiegħda tispeċjalizza fin-negattività b'kap tal-Oppożizzjoni iżolat mill-Kamra tal-Kummerċ minn Finance Malta u issa wkoll mill-Kummissjoni Ewropea. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella qal li l-politika tal-Oppożizzjoni hija waħda tipika u li tbeżza. Il-Ministru għall-Intern Manuel Mallia wkoll qal li l-Oppożizzjoni ma tridx li dan il-programm jirnexxi. Dan fil-waqt li stqar li l-applikazzjonijiet deħlin u huwa fakkar kif kienet l-Oppożizzjoni li vvutat kontra l-interess ta' Malta. Barra minn hekk qal li l-Oppożizzjoni mhux biss qed tkun distruttiva iżda għandha politika antika u li tbeżza. Intant il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li din l-iskema ma fiha ebda trasparenza għax ma tagħmilx differenza bejn min xtara ċittadinanza u min akkwista b'mod naturali. Simon Busuttil iddefenda l-ħsara li saret għal isem pajjiżna mill-Oppożizzjoni billi qal li l-ħsara saret bl-iskema li jagħmel il-Gvern. Għaldaqstant fit-tmiem ta' dan id-dibattitu ittieħed vot u l-mozzjoni li resqet l-Oppożizzjoni dwar l-avviż legali tal-iskema ta' ċittadinanza b'investiment ma għaddiċ. Il-mozzjoni ma għaddiċ b'39 vot